Wasal fl-aħħar fażi tiegħu il-proġett tal-junction tal-Kappara dan hekk kif il-ġimgħa ingħata l-aħħar saff ta' asfalt madwar ir-roundabout li tinsab taħt il-flyover. Dan wara l-ħamis filgħaxija ngħataw l-asfalt partijiet mit-triq li tagħti għall-flyover. Xogħlijiet li waslu għal tmiem il-proġett biex issa jkunu jistgħu jsiru fost oħrajn is-sinjali tat-traffiku u s-sound barriers li għandhom l-għan li jtaffu mill-istorbju li joħloq it-traffiku. B'dan ukoll ifisser li nżammet il-wegħda tal-Gvern li dan il-proġett jitlesta sal-aħħar tas-sena. Il-proġett kollu ser ikun sewwa mal-35 miljun euro, parti minnu finanzjat minn fondi Ewropej. Il-proġett beda f'April tas-sena 2016 u bekk sena u nofs wara dan il-proġett jinsab fil-fażi finali tiegħu. Sa mill-bidu il-Gvern ried li dan il-proġett iservi ta' eżempju u mudell ta' kif għandhom isiru proġetti infrastrutturali fil-futur. Bekk ingħatat ċertezza li x-xogħlijiet isiru b'effiċjenza u mingħajr dewmien żejjed filwaqt li jitlestew fi żmien stipulat. B'waħda mill-miri ewlenin tal-proġett tal-junction tal-Kappara u li jonqos it-traffiku f'din iż-żona b'50%.